Il-ġurnata tal-ġimgħa kompliet bi żjara statali għal President Irlandiż Michael Higgins li kienet tikkonsisti f'numru ta' żjarat madwar il-Belt Valletta. Fil-fatt, l-ewwel żjara tiegħu kienet fl-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għall-Ażil fejn hemm kellu diskussjonijiet dwar ix-xogħol li jsir mill-Aġenzija u l-isfidi li jaffaċċjaw. Iktar tard il-President Irlandiż għadda minn Pjazza Kastilja fejn Higgins intlaqa minn numru ta' turisti Irlandiżi li xtaqu jieħdu l-opportunità biex ikellmuh. Minn hemmhekk mexxa lejn il-barrakka ta' fuq akkumpanjat minn Martu Sabina fejn fuq barra sab jilqgħu lill-President ta' Malta George Vella flimkien ma' Martu. Imbagħad kien ħabta tal-kwarta meta ġew sparati tiri permezz tal-kanuni mill-barrakka ta' fuq. Intant, l-ewwel jum ta' żjara tal-President Irlandiż ġie fit-tmiemu permezz ta' ikla fis-Sagra Infermerija fil-Belt Valletta. Il-President George Vella laqa lill-President Irlandiż permezz ta' introduzzjoni bil-lingwa Maltija. Il-President Malti fakkar fl-istorja ta' bejn iż-żewġ pajjiżi li tmur lura eluf ta' snin. Storja mifruxa fuq il-patrimonju kulturali u reliġjuż b'identità marittima qawwija. Is-sema fost l-oħrajn dak li qed iseħħ fl-Ukrajna, azzjonijiet li ġew diskritti bħala terribli hekk kif mijiet ta' ċivili qed jinqatlu intortament. Biż-żewġ mexxejja jħeġġu sabiex tkompli ħidma mill-pajjiżi biex jingħataw iktar opportunitajiet liż-żgħażagħ iħarsu jiddefendu l-ġustizzja soċjali u jipproteġu lill-iktar komunitajiet vulnerabbli.